Audrey Friġġieri hija l-awtriċi ta' kodba għat-tfal u l-ħallieqa ta' karattri, dinjiet u ġrajiet li ma jitwemnux. It-tim tagħna ltaqa' ma' Audrey sabiex jitkixxef aktar dwar is-sena tal-kitba kreattiva, speċjalment tal-etajiet iż-żgħar. Mhux faċli nispjega il-proċess li bih nikteb. Kultant ngħid qasem proċess, għax kultant tiġdik idea u laqqas tkun taf minn fejn ġiet, tkun xi post laqqas biss ikollok fuq ix tikteb u tibda tinkwieta tgħid il-aħwa x'idea din imma diħa ninsiha żgur minn hawn ftit ieħor. Però ħafna drabi ninduna li tkun idea tajba għax tkun persistenti. Jiġifieri nerġa' naħseb fuqha jew terġa' żżurni iktar tard, ġieli qabel norqod, nkun kwieta. Isu ikun ħsieb li ma jistax jitlaq, tkun idea li ma tistax tħallik. U hemmhekk ninduna ngħid mela din importanti, din issa naħdem fuqha, issa naħdem biha. Imbagħad ġeneralment nibda nħażżes fuq biċċa karta. Daqqa nkun fil-kċina, daqqa nkun fil-bitħa, mhux li noqgħod bil-qiegħda u ngħid ħa nikteb. Ma naħdimx hekk jiena, sfortunatament nixtieq li kont hekk għax iktar tkun organizzata, ma l-istil tiegħi huwa differenti. Nibda nħażżes, ġieli aktar milli kliem, nibda nivviżwalizza l-illustrazzjonijiet, nibda nara l-istampi quddiem għajnejja u nibda nixtieq li naf npinġi għax kieku dak il-ħin naqbad impinġihom u tkun lesta l-istorja kemm nagħmel il-kliem wara. Imma minix daqshekk tajba fit-tpenġija għalkemm ġieli nipprova għaliex meta mpinġija l-istampa jibdew ġejjin iktar idejat imbagħad, joħorġu iktar dettalji, sfumaturi. Fil-fatt imorru jitfit għalija il-kliem u l-istampa, speċjalment fil-kitba tfal, ħaġa waħda. Il-bib kbir aħdar jinfetaħ quddiem Owen. Iżaqżaq ftit. Qed tara ma anka l-bib tar-re iżaqżaq, jgħid Owen lill-ommu bejnu u bejn ruħu. Omm Owen kienet ċorbitlu moħħu lil papa ta' Owen biex ifittex jagħmel xi ħaġa ħalli jneħħi ż-żaqżieqa tal-bib ta' barra. Suldat twil ħafna, liebes kollu bl-aħdar, joħroġ minnu u jaqbadlu idu. Jinstema' ħoss irqiq u l-brazzuletta bin-numru 333 tixel kulur aħdar għal ftit sekondi. Imbagħad is-suldat jagħmel sinjal lil Owen biex jidħol ġewwa. Hemm ċertu ħlewwa meta nikteb għat-tfal u l-proċess li nħoss ġo fija narah pjuttost tkun bħal burdata li inti tħossok għadek żgħira, inħossni tifla. Kieku kont tifla jiena, x'tib ta' ktib irrid naqra, x'tib ta' idea tħan apprezza. U peress li l-kol konna tfal, jien kont tifla wkoll u nafx kien idaħħakni u kont nafx x'inkun irrid naqra. Inkun nista' nadatta dak li nixtieq ngħid għall-moħħ u għar-ruħ ta' tfal. L-art miksija b'tapi taħdar u l-amara kollha ħadra wkoll. Is-suldati waslu ġo sala bis-saqa foli ħafna u mimlija soldati, il-junfanti, żwiemel u draguni tal-injam. L-art isa bord taċ-ċess, imma b'aktar kuluri u r-re Dżekivar Dżvid Zoldek bin Zefulun liebes minn rasu sa saqajh bl-isfar. Importanti ħafna li t-tfal jaqraw bil-Malti għax dik hija l-lingwa tagħna. Aħna Maltin u għandna l-lingwa tagħna l-Malti. Jekk ma t-tfal tagħna ma jaqrawx il-Malti, xi darba ħajkonna ġenerazzjoni fejn il-Malti sfortunatament jispiċċa. Diġà huwa bombardjat minn barra minn ħafna lingwi oħrajn u termini ta' kliem li ġej minn barra. U huwa diffiċli għalina xi kultant, anke għalija li jinsib kelma bil-Malti meta kultant il-kelma bl-Ingliż tiġi iktar malajr. U dan huwa rifless mill-fatt li nkun spiss fuq l-internet, nkun qiegħda naqra kontenut bl-Ingliż jew b'lingwi oħrajn. Allura
fis-subkonxju tiegħi bombardament ta' lingwa oħra għandi. Meta nħares lura nixtieq li tajtu iktar importanza fl-istudji tiegħi. Għaliex meta trabbejt jien kien hawn enfasi kbira fuq il-lingwi barranin. U kien propju meta speċjalizzajt fil-lingwi barranin li bdejt verament napprezza kemm hu sabiħ il-Malti. Għandna lingwa sabiħa ħafna u tkun ħasra kbira jekk inħalluha tintilef. Allura propju huwa importanti li t-tfal tagħna nirrakkontawlhom stejjer bil-Malti, nirrakkontawlhom x'għaddew minnhom in-nanniet tagħhom, importanti li l-kuntatt man-nanniet, mal-anzjani tagħna, ħalli nisimgħu dwar tradizzjonijiet, dwar modi ta' ħajja antiki li forsi m'għadhomx magħna llum. Dan huma importanti ħafna biex inkunu iktar imwaħdin mal-eruq tagħna. Fl-aħħar jgħidlu, Maesta, m'għandi xejn x'nagħtik, jiddispjaċini. Mhux veru? Jgħajjat Zekivar Zvizoldek bin Zefulun fil-waqt li jxejjer il-pipa fl-arja. Owen jinħasad. Taqbdu ftit ir-roda. Veru, Maesta, kelli ftit flus tlifthom. Jgħidlu Owen, ansjuż. Min qallek li rrid il-flus jien? Żommhom il-flus, fek biss moħħkom intom l-Ilsiera, boloħ! Iwerżaq Zekivar Zvizoldek bin Zefulun fil-waqt li jsabbat il-pipa mal-art u jaqbeż bir-rabja. Ir-regole per la lingua maltese huwa wieħed mid-dokumenti l-aktar bikrin b'istruzzjonijiet dwar il-vokabolarju Malti u tħaddim tiegħu. Il-professur Arnold Cassola tagħna xi tarif dwar dan id-dokument storiku. Is-sejba tar-regoli kienet xi ħaġa stramba u saret kombinazzjoni. Jiena dak iż-żmien kont nagħlem l-Università ta' Ruma u kont ġejt ikkummissjonat flimkien ma' grupp ta' xi 30 studjus ieħor dwar it-Taljan, kif inhu l-istorja tat-Taljan fir-reġjunijiet Taljani. Plus però daħlu 4 areas tal-Ewropa li għalkemm ma kinux Taljani kienu fi żmien Italofoni, jiġifieri jitkellmu bit-Taljan. Jiġifieri Korsika, Malta, Dalmazja u Istrija. U lili għalu li jekk nkonx kellix il-pjaċir nikteb il-chapter dwar Malta. Naturalment minn hemm bdejt nagħmel ir-riċerki tiegħi biex nibni l-istorja tat-Taljan f'Malta u nara artiklu tan-1932 fl-Arkivio Storico di Malta ta' Ersilio Michel, ġi dak kienet rivista magħmula mill-Gvern Faxxista Taljan biex juri li Malta hija Taljana. U kienu jikbu studjużi bravissimi fija. Naturalment, l-għan tagħhom kien biex at the end juru li Malta hija Taljana. Imma xorta kienu studjużi seri, u da Ersilio Michel kien jagħmel serje fej jiddeskrivi xemm fil-biblioteki Taljani dwar Malta. U inserta fuq minnhom kienet dwar xemm fil-biblioteka Valliċerjana. U qed jgħid fuq 4 rigi, regole per la lingua maltese, grammatiketta di Maltese del Settecento. U jien f'qalbi grammatika tal-Malti tas-seklu 18. Edda soldani f-1752 l-ewwel, qed ħammur nara jienu. U mmur u wara qabda taqlib għax ma stajniex insibuh għax dak kellu anki l-catalog number P164 hemm kien da ma stajniex insibuh imma insomma fl-aħħar tfaċċaw kien biċċa volum daqshekk, oħxon xi 300 paġna, manuskritt u kien mhux biss gramma da min raħ l-ewwel ftit paġni. U ħaseb li kienet grammatika. Fil-fatt hemm grammatika li tieħu 18-il paġna. Imma mbagħad għandek 200 ma nafx kemm paġni, dizzjonarju Malti-Taljan, Taljan-Malti u ukoll fl-aħħar għandek it-tagħlim għas-suldati, ġifieri l-istruzzjonijiet għas-suldati meta jtuhom il-kmandijiet għax is-suldati tal-kavallieri, il-kavallieri li kmandaw kienu barranin. Imma s-suldati tagħhom, plus is-servi tagħhom, min inatfilhom, min isajrilhom, eċċetera, kienu Maltin. U allura dal-kavallier Teżan, probabilment imma jiena l-kopja li sibt kienet fidej żgur, kavallier Fugas della Basti, ma nafux x'ismu, imma dak kien kunjomu, kiteb
dizzjonarju b'intenzjoni prattika biex ikun jista' jikkomunika mal-Malti normali, mal-Malti ta' bla edukazzjoni. Il-novità tiegħu hija li billi ma kienx hemm alfabet tal-Malti, bħalma nafu, il-Malti inħoloq alfabet standard fl-1924 laqda tal-Malti, 24 u xekk, u uffiċjalment ġie adottat fil-1934. Qabel kulħadd, speċjalment fis-seklu 19 l-aktar, kulħadd kien jikteb b'alfabet li inventaħu. Min jikteb bit-tikek, min jikteb bil-komas, Francesco Vella, min jikteb b'vassalli b'sinjali li ħoloqhom strambi, eccetera. Da x'għamel? Dan aħa il-ħsejjes arbin, ix-x, il-ħ, il-għajn, ir-rajn, eccetera, 10 ritri ċ ħadhom mill-Arbi. U ħallat l-alfabet Latin ma l-alfabet Arbi. Anzi, iċ-ċe li ma teżistix fl-Arbi ħalitra mill-Persjan. Għandu, per eżempju, klim li sparixxew. Per eżempju, għandu l-kelma psivele bil-Malti, psivle. Taf xi tfisser? Possibbli, kieku l-aħna l-lum possibbli. Skont ir-regole, possibile bit-Taljan tradotta bil-Malti psivle, li hija Taljan antik possevole. Skontu dak iż-żmien il-Maltin kienu jużaw dik il-kelma, jew il-Maltin naturalment li kien jitkellem magħhom hu, ma naħsibx li kienu tal-irħula, għandu l-kelma plaċ bil-Malti, plaċ. Joġbok? Min plaċere bil-Latin, le pjaċere bit-Taljan. Kelma li sparixxiet. Imma mbagħad aħna għandna kliem sqalli li huwa taljanizzat. Għandna kliem Arbi li huwa malteżizzat. Jiġri għandna xi Franċeżiżmi wkoll li qegħdin fil-regola. Hemm dit taħlita kbira li u ġdida, totalment ġdida li mhijiex dokumentata f'dokumenti oħrajn, u allura n-novità tiegħu u l-importanza tiegħu hija li nistgħu morru lura fi żmien aktar lura milli konna qabel u għandna ħażna ta' kliem li u kliem mhux ħafna minnu mhux kliem akkademiku, mhux kliem għoli, mhux kliem kulturali tan-nies ta' kultura, ma kliem li jużaw in-nies normali li kienu jagħmluha magħhom il-kavallieri, probabbilment fil-kċejjen tagħhom, probabbilment ma kien natfilhom, ma mis-soldati tagħhom li kienu Maltin, ġejjin mill-irħula, probabbli, eċċetera. Il-laqam hu wieħed mit-tradizzjonijiet orali tagħna li nitilgħu bih minn tfulitna u jiġri warajna mill-imbix fil-btieħi tal-iskola sa ma nadduh lil uliedna. It-tim tagħna tkellem ma' Sergio Grek dwar il-laqmijiet tal-qrendi. Il-laqmijiet nistgħu ngħidu li huma l-identità tagħna. Mur f'post anki llum fi żmienna saqsi għal xi ħadd bismu kuljomu u ħafna drabi speċjalment l-anzjani tar-raħal ma jkunux jafu l-persuna min hi. Semmilhom il-laqam u mill-ewwel jidderriġuk lejn il-persuna li inti tkun qed tfittex. Għaliex għax il-laqmijiet huma parti mill-kultura tagħna. Il-laqmijiet huma r-realtà li aħna ngħixu fiha. Il-laqmijiet ovvjament jitwildu u jmutu il-ħin kollu, però jibqgħu wkoll ċertu laqmijiet li ħanajtek huma klassiċi u jibqgħu għaddejjin u li jibqgħu jintirtu anki minn post tal-ieħor. Il-każ tal-proġett tal-qrendi nista' ngħidu li beda bi proġett żgħir għaliex bħala skola primarja xtaqna li niġbru l-laqmijiet tar-raħal. Però ma waqafniex hemm, irnexxielna anki niltaqgħu ma' xi ħadd u mal-entużjażmu nistgħu ngħidu tal-professur George Kassar fejn kellu anki l-opportunità li jevalwa ftit dawn il-laqmijiet. Interessanti ngħidu li minn dan il-proġett ġbarna 400 laqam għaliex tant entużjażmaw ruħhom anki n-nies li bdew iġibulna il-laqmijiet anki permezz tal-istudenti, però mbagħad anki grazzi għas-Sindku David Kembri anki użajna sorsi oħrajn, rajna pereżempju dokumentazzjoni mill-banet għaliex qabel it-teżor
tal-karriera kienu jżommu anki l-ismijiet tan-nies u l-laqam tagħhom u allura dik kienet interessanti, ġibna dokumenti mill-Arkivi Nazzjonali u rnexxinna niġbru dawn l-400 laqam. Ġbarna kollox? Le, żgur li għatfadal laqmijiet oħrajn li ma nġabrux għaliex bħal met ngħid huwa impossibbli li tiġbor kollox, imma naħseb 400 f'kuntest ta' dan ir-raħal żgħir li ta' irrid ngħid kontribut anki importanti u veru lill-istorja u lill-iżvilupp tal-pajjiż naħseb li huwa numru mhux ħażin. Għandna diversi frijaj tal-laqmijiet, ovvjament għandek pereżempju l-isem li l-isem jitrasforma ruħu tal-oretu, isem li jsir il-laqam tal-individwu. Għandek laqmijiet ta' nies marbutin ma' personaġġi popolari, famużi, innaf minn Thatcher, msemmija l-Prim Ministru Ingliża, id-Dillinger għal-famuż Mr. Universe tal-snin 50, 1956, il-Busby li nafu li kien plejer tal-Manchester United, it-Tarzan li nafu li kienu veru karattru famuż ħafna fil-qasam taċ-ċinema, imma li incidentalment forsi ftit jafu wkoll Tarzan oriġinarjament twieled fil-letteratura, kien ktieb ta' qari. Ġifieri għandek din id-dinja, għandek laqmiet li ġejjin minn provenjenza, iż-żejtuni ta' naxxar u l-imqabbija, l-għaxqija, ġifieri għandek ħafna oħrajn, għandek laqmijiet xi ftit imqarba wkoll għax ħafna drabi veru l-laqmijiet anki joqorsu jinnaf ta' Beżza Malta pereżempju, imbagħad għandek laqmijiet li jagħtu u li jagħtu l-karattri pożittivi lin-nies, il-ħanina pereżempju, għandek il-laqmijiet ta' affett, vestru iż-żgħir, vestru il-kbir, is-sju minn Tarċisju, għandek laqmiet minn kunjomijiet ta' Mejer pereżempju, għandek kunjomijiet oħrajn li ġew korrotti. Jien naf ta' Bjankardi jsir ta' Bjankard, ta' Frendu ovvjament ġej minn Frendo. Ġifieri hemm firxa wiesa ta' laqmijiet. Hemm laqmijiet imbagħad li ma jfissru xejn, bħal fisses pereżempju, u minn dawn sibna ħafna. Saftit ta' żmien ilu kien hawn min kien ħares bl-ikraħ lejn il-laqmijiet, anki lejn kif konna nħarsu bl-ikraħ anki lejn id-dialetti. Ma llum naħseb għandna ninkoraġġuhom u jiena rrid anki forsi laqgħet minn dan il-programm nieħu l-opportunità biex anki nappella anki lill-kunsilli lokali oħrajn biex jidħlu għal din l-esperjenza li anki jiġbru il-laqmijiet tal-irħula tagħhom. Li rrid inżid anki nfaħħal il-Kunsill Lokali tal-Qrendi għaliex minnu interessat fil-ktieb jista' anki jakkwista kopja mingħajr ħlas għaliex anki l-Kunsill xtaq jagħti kontributi kbar ħanajtek anki lill-komunità li huwa jieħu ħsieb imma anki lill-pajjiż sħiħ b'mod ġenerali. U l-iskojjatlu bl-akwiet huwa ktieb tfal li laqana ma' Noe u ħabibu Masu u l-avventuri li għaddu minnhom u jintroduċina mad-dinja ta' tifel bl-ADHD. L-ADHD hija kondizzjoni illi taffettwa l-individwu fuq diversi livelli fosthom l-attenzjoni, l-iperattività u l-impulsività u kultant it-tfal ikollhom ukoll ftit minn dawn it-tnejn, ġifier diffikultajiet kemm fl-attenzjoni u anke fl-iperattività u l-impulsività. L-ADHD tippreżenta ruħha b'mod divers f'kwalunkwe individwu, ġifieri wieħed ma jistax iqabbel u jgħid tara għandu l-ADHD mela żgur ħajamel hekk. Hemm affarijiet li jkunu simili bejn individwu u ieħor, iżda f'kull persuna din ħatoħroġ b'mod differenti. Fix-xogħol tiegħi niltaqa' ma' ħafna minn dawn it-tfal li jkollhom din il-kondizzjoni tal-ADHD. U kultant ikollhom ħafna mistoqsijiet bħal xi tfisser, kif ħataffettwani, x'inhi, ta' madwari kif ħajarawni. U l-ġenituri jkollhom dawn il-mistoqsijiet u kultant iktar għax ikun hemm anke l-inkwiet din id-dijanjosi ġdida kif ħanejxa. U għal ħafna żmien dawn il-kotba kienu biss bil-lingwa Ingliża, ġifieri dawn kien hemm ħafna living with ADHD, parenting a child with ADHD, being friends with someone with ADHD. Bil-Malti qatt ma kellna kotba bħal dawn u kultant aħna fil-professjoni tagħna nippruvaw forsi nispjegawha b'mod li kultant forsi għat-tfal ikun ftit diffiċli biex jifhmu.
Dan il-ktieb minn hemm nibet minn din l-idea li nippruvaw meta din nispjegaw lit-tfal din ir-realtà ġdida ikunu jistgħu jifhmuha b'mod mill-aktar faċli possibbli permezz ta' dan il-karattru tant ħelu Noe u l-iskojatlu l-ħabib tiegħu illi jgħixu l-ħajja tagħhom fl-iskola, fid-dar u forsi xi diffikultajiet li jiltaqgħu magħhom. Noe huwa dan it-tifel ċkejken illi jgħaddi minn esperjenzi varji f'dan il-ktieb kif naraw anke ma' ħuħben u ma' tfal tal-klassi u bħal ħafna tfal oħra għandu l-ADHD. U allura naraw partikolarment kif Noe u t-tfal l-oħra anki jirreaġixxu għal Noe u l-mod kif jaġixxi hu magħhom. Dan il-ktieb jistħarreġ l-ADHD billi jagħti qisu stampa ta' dan it-tifel Noe u id-diffikultajiet li jiltaqa' magħhom fil-ħajja tiegħu ta' kuljum, mod speċjali fil-ħajja tad-dar u dik tal-iskola. Id-diffikultajiet li Noe jidħol fihom ġeneralment ikunu dawk li għandhom x'jaqsmu mal-attenzjoni, ikun hemm diffikultajiet ukoll illi xi kultant ikun impulsiv iktar milli wieħed jistenna, kultant jinbex lil ta' madwaru, kultant ma jobdix minn dak li tajlu l-allima jew il-mamma tiegħu. Iżda huwa wkoll karattru illi minkejja din il-kundizzjoni għandu xewqat bħal m'għandhom tfal oħrajn tal-età tiegħu, fosthom li jkun parti mill-ħajja soċjali ta' tfal sħabu. Bħal eżempju jixtieq jattendi magħhom kamp, jixtieq li jkun ħabib magħhom anke waqt il-ħin ta' rekreazzjoni matul l-iskola. Iżda dan mhux dejjem ikun possibbli minħabba l-fatt illi Noe kultant ma jġibx ruħu daqshekk kif ikun mistenni minnu jew minn dawk ta' madwaru. U ninnutaw ukoll pereżempju li ċertu affarijiet li ħaddieħor jgħid lil Noe kemm inti mqareb meta tagħmel hekk. Fil-verità nindunaw li kulħadd huwa xi ftit imqareb ukoll kultant u anki Ben ħu Noe kultant huwa ftit imqareb. Kif jgħid it-titlu wkoll Noe u l-iskojjatlu bla kwiet, qegħdin naraw ukoll dan il-karattru ta' dan l-annimal ċkejken illi wkoll narawh kif jinteraġixxi miegħu u meta jkellmu naraw anki dak li jkun għaddej minn moħħu. Dan it-tifel pereżempju meta jgħejja u jiddejjaq li kulħadd jgħidlu kemm inti mqareb għax dan ċerti affarijiet ma jkollux kontroll fuqhom pereżempju. U allura naraw din ir-relazzjoni f'sitwazzjoni ta' kuljum u permezz hekk toħroġ din l-ADHD. Is-sabiħ ta' dan il-ktieb u Noe li jidher f'dan il-ktieb fil-fatt huwa illi bl-ebda mod dan il-ktieb huwa didattiku imma qed joffri tieqa żgħira fuq anke esperjenza li forsi ħafna minnha ma jiltaqgħux magħha imma it-tfal fl-iskejjel kif nafu jiltaqgħu ma' tant tfal differenti u jgħixu f'ambjent li ilaqqaħħom ma' ħafna u ħafna karattri u sitwazzjonijiet. L-espressjonijiet Maltin, l-istorja tagħhom u l-lob bil-kliem huma fil-qalba tal-kodba ta' Martin Morana. It-tim tagħna ltaqa' ma' Martin sabiex jitkixxef dwar x'nifhmu bil-kelma espressjoni u nitgħallmu dwar xi wħud minnhom. Il-kodba tiegħi tliet kodba li ppubblikajt huma kollha bbażati fuq idjomi, espressjonijiet, wil, aneddoti mill-istorja ta' Malta u anka dik ta' dinja ta' madwar li laqtet il-Malta. U ippruvajt inlaqqa dawn l-idjomi, dawn l-espressjoni, dawn il-klim antik, klim minsi, klim li huwa m'għandux jintuża llum jew inkella jintuża b'mod differenti. Ippruvajt dejjem insib l-oriġini tagħhom. Il-qofol ta' dawn il-kodba huwa dak illi naqqat il-kelma mal-istorja. Espressjoni tista' tkun espressjoni frażali, pereżempju ngħidu ħobża u sikkina, jew inkella ngħidu kelb u qattus, jew inkella sab ix-xoqqa f'moxta. Dawn huma espressjonijiet. Imma mbagħad għandek espressjonijiet anke aktar koloriti, aktar enfatiċi.
huma espressjonijiet li x'aktarx forsi jżjed ngħidulhom idjomi. Huma espressjonijiet li huma ishom klixés ħanejtek, billi dawn il-klixés, dawn l-espressjonijiet ikollhom eżempju aktar ħaj, aktar forsi kulturali. Hemm ħafna espressjonijiet u idjomi Maltin illi jmorru għandhom storja warahom, bħal meta ngħidu dawk it-tnejn dik il-koppja ishom id-di u d-do, dejjem flimkien, ġiex tiħbib dejjem flimkien, id-di u d-do. Bħal meta ngħidu ishom ħobża u sikkina. Hemm oħrajn, hemm ħafna espressjonijiet simili bħalhom, ishom parilja. Imma d-di u d-do interessanti għaliex dawna huma ismijiet D-E-E u Don, D-O-N, huma ismijiet ta' żewġ gunboats Ingliżi li kienu Malta fl-aħħar tas-seklu 19 u l-bidu tas-seklu 20 u dawn dejjem kienu sorġuti irmiġġati ħdej xulxin, l-imsida. U għax dejjem kienu dejjem irmiġġati ħdej xulxin, ġew sinonimi. Bniedem beda jagħti l-analoġija ta' meta koppja dejjem flimkien, ġew xi ħbieb dejjem flimkien, bħal qishom daw il-ġiex bastimenti li huma dejjem flimkien. Issa biex immorru fl-istorja aktar fil-font, l-isem ta' dawn il-ġiex bastimenti ma kienx di u do, ma kien di, D-E-E u do, D-O-N, li jfisser ismijiet ta' żewġ xmajjar fl-Iskozja. Hemm pereżempju qatt ma kilt kirxa miegħek. Meta ngħid qatt ma kilt kirxa miegħek għaliex ngħiduha. Jiġifieri inti m'intix ħabib ta' ġewwa, m'intix bniedem li nafek sewwa, m'intix tal-familja, għaliex meta bniedem qatt toffrilu l-kirxa biex ikolha, qatt toffrilu xi ħaġa speċjali, xi ħaġa li tirrikjedi ħafna ħin biex tipprepara u ssajjara, u allura int mhix qed toffri xi ħaġa bħal biċċa ħobs żgħira, qed toffri xi ħaġa partikolari, xi ħaġa prestiġjuża. Ngħidu telgħalu San Filip. Għalfejn ngħidu telgħalu San Filip? Għaliex hemm storja ħelwa li tgħid li San Filippu Neri kien qaddis ħelu, ċajtier, kalm u l-imġiba tiegħu kien jinħab ħafna man-nies. Però darba dan kien qed jipprova iġiel bniedem ħabsi jgħix ħajja sewwa. U dan ma rid jaħ b'xejn. U jgħidlu llum, jgħidlu għada, fl-aħħar San Filip, verament telgħalu San Filip għax qabdu mill-kozz tonqu u fajjarilu. Issa biex bniedem twajjeb, ċajtier, qaddis, titlalu, taqbiżlu u fajjara l-bniedem vera jkun telgħalek San Filip. Hemm ħafna espressjonijiet li nbidlu ma' żminijiet u l-espressjonijiet jinbidlu skont iż-żmien li tkun qed tgħix fih. Eżempju, jekk fi żmienna ngħidu espressjoni, 200 sen ilu, 300 sen ilu forsi konna ngħidu oħra, però mbagħad hemm espressjonijiet illi huma storiċi u li baqgħu magħna bħal meta ngħidu dak jew dik il-karozza isa karrakka. Issa wieħed jekk jaħseb ftit, il-karrakka hija bastiment, galera tal-ordni li ġew biha kavallieri minn Rodi. Sewwa imma din il-kelma tant baqgħet, din l-espressjoni tant baqgħet b'saħħitha li għadna nużawha sal-lum. Mingħajr espressjonijiet, il-Malti ikun ħaġa ċassa, ma jkollux dik il-ħajja, ma jkollux dak il-kulur, dak l-enfasi, u hemm ħafna espressjonijiet li ilna ngħidu żminijiet kbar. Bħal meta ngħidu sab kappell jiġieħ. Dik hija espressjoni sewwa, sab kappell jiġieħ. Bħal maħna ngħidu dak isu Amerikan ħej, jiġifieri hawn fuqhom. Sewwa, se ma nafx li l-Amerikani jew fuqhom imma dastant, imma hekk konna ngħidu sewwa għax apparagun tal-Maltin kienu nies li jiberqu l-flus għalina. U hemm espressjonijiet oħrajn li huma espressjonijiet aktar riċenti għadhom moderni u speċjalment fost iż-żgħażagħ. Fint bħal meta ngħidu int bis-serjetà jew nkella bomba dik men. Għall-Ingliż fiha, ma huma espressjonijiet li riflettu iż-żminijiet tagħna. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol,
lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.